Fil-jiem li għaddew domanda l-provisti tal-ilma tax-xorb fil-Gżer Maltin laħqet rekord mingħajr preċedent fl-istorja. F'intervista ma' TVM News il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja għalli f'ġurnata waħda kienet irreġistrata l-ogħla domanda li Malta qatt kellha għall-ilma tax-xorb. ċirka 128 miljun litru tal-ilma f'ġurnata waħda. Għal-grazza talla dan is-sajf meta tħares lej pajjiżi oħrajn, lej pajjiżi iktar robusti minna tara ħafna problemi fejn għandu x'jaqsam ilma tara l-Italja, Greċja, Spanja, Franza, fin-nofsinhar ta' Franza fejn naraw jixxeddjaw l-ilma għax m'għandux biżjed ilma l kulħadd. Il-kap eżekuttiv għal il-korporazzjoni qed tilqa' l-isfidi kaġunati minn sidiet flat ta' turisti u sħana qawwija bi strateġija reżiljenti. Strateġija li qal qed tibbilanċa l-provisti tal-ilma tax-xorb minn sorsi diversifikati. Żied jgħid li bħalissa l-pajjiż jiflaħ jipproduċi medja ta' 100,000 litru kuljum minn impjanti ta' disalinizzazzjoni. Għandna 70% li ġej mill-ilma tal-baħar, nipproduċu l-ilma mill-ilma tal-baħar. 30% li ieħor bħalissa ġej mill-ilma tal-pjan. Naqqasna l-assazzjoni tal-ilma tal-pjan f'10% biex innaqsu l-imluħa u żidna l-porzjon tal-aro b'10%. Allura qed ikollna nipproduċu aktar ilma mill-impjanti ta' disalinazzjoni ġewwa Malta. Imma tnagħmlu hekk b'inqas enerġija, għax ovvjament qed nużaw teknoloġija avvanzata. Għalli b'investiment ta' 400 miljun euro skatta pjan mifrux fuq medda ta' 10 snin biex jassigura li l-korporazzjoni tipproduċi iżjed ilma fil-waqt li tnaqqas l-ineffiċjenzi fil-produzzjoni tal-ilma u tejjeb il-kwalità tal-ilma tax-xorb b'mod konsistenti fil-lokalitajiet kollha ta' Malta u ta' Għawdex. L-istrateġija tagħna li naqsu l-leakages u l-losses għenet il-pajjiż biex jiddeferi l-investiment. Għal li sal-2030 il-korporazzjoni għandha pjan biex tirdoppja l-kapaċità tal-produzzjoni tal-ilma fl-impjanti ta' disalinizzazzjoni minn 100,000 għal 220,000 litru kuljum.